Nilqakom għal episodju ieħor ta' Nifhmu l-AI. Fl-aħħar episodju stabilixxejna l-bażi teoretika tal-LLMs, Large Language Models, li fi kliem sempliċi huma mudelli tal-AI imrawma fuq test vast li jifhmu u jiġġeneraw il-lingwa tal-bniedem. Kelma b'kelma, sentenza b'sentenza. Sakemm ir-risposta tinstema' qisu kitib għall-bniedem. Tkellimna fuq dak l-istudent li qara kull librerija fid-dinja. Tkellimna dwar hallucinations, tokens, prompts u anka training cutoffs. Mbagħad talaqna b'fatt interessanti. Fl-2025 kważi 46.5% tal-adulti Maltin diġà kienu qed jużaw xi forma ta' għodda bbażati fuq l-AI ġenerattiva. Waħda mill-ogħla rati fl-Unjoni Ewropea, skont data konsistenti mal-Eurostat u riċerka tal-International Monetary Fund, ukoll tal-2025. Allura l-mistoqsija tal-lum mhijiex x'inhu LLM, dik diġà wieġibniha. Il-mistoqsija tal-lum hija u allura? Xi tfisser li din it-teknoloġija li diġà tintuża minn nofs Malta? Fil-mobile tiegħek, fl-emails tiegħek, fix-xogħol tiegħek. Xi tfisser għalik? Għas-salarju tiegħek, għat-tfal tiegħek, għad-demokrazija tiegħek. Għax it-teorija tinftiem, imma l-prattika hemmhekk forsi wieħed jibda jitħawwal xi ftit. Ejja nibdew bl-aħjar argument possibbli. Immaġina li għandek business żgħir f'Buġibba. Tbieħ il-boat trips. Titkellem bil-Malti. Emails bl-Ingliż? Forsi dejjem kienu xi ftit diffikultużi. Ma llum l-LLM tagħmilhomlok f'sekondi. U int f'daqqa waħda irbaħt sija jew iktar kuljum. Issa, immultiplika dan fuq ekonomija sħiħa. Fil-fatt, studju tal-Federal Reserve Bank of St. Louis tal-2025 jgħid li ħaddiema li jużaw Generative AI huma 33% aktar produttivi fis-sija. U dan jittraduċi f'madwar 1.1% żieda fil-produttività tal-ekonomija kollha. 33%. Dak mhux titjib żgħir, dak huwa shift strutturali u mhux biss teorija. Fil-fatt studju magħruf mill-MIT u Stanford tal-2023 sab li l-customer service workers li jużaw l-AI assistant raw 14% titjib fil-produttività. U l-aktar ħaġa importanti, l-akbar benefiċċji marru għand dawk bl-inqas esperjenza. Mela hawnhekk l-AI qed taġixxi bħala equalizer. Issa aħseb ftit fuq Malta. Għandna nuqqas ta' ħaddiema. Skills shortages. Pressjoni fuq sectors sħaħ. L-LLM qed jgħin lill-juniors jilħqu lill-experts. So, mhix teddida, hija opportunità. U d-dinja tax-xogħol diġà qed turi fejn qiegħda. Fil-fatt skont survey globali ta' McKinsey fl-2025 jgħid li 88% tal-organizzazzjonijiet diġà qed jużaw xi forma ta' AI. U 64% jgħidu li din ġabet innovazzjoni li qabel ma setgħux jagħmlu. U Malta kif in is-sitwazzjoni? Skont EY Malta Attractiveness Report tal-2025, 79% tal-investituri barranin jaraw lil Malta bħala destinazzjoni attraenti għall-investiment barrani. U din hija qabża kbira sena fuq sena. Parti minn dan, l-ambizzjoni fost oħrajn li nkunu AI friendly country u nabbraċċaw l-era diġitali biex bekk allura nkunu. Jekk tkun ottimist, tista' tgħid li qegħdin fil-bidu ta' rivoluzzjoni fil-produttività. U Malta tinsab f'pożizzjoni tajba biex tieħu vantaġġ minnha. Issa, ejja nħarsu lejn in-naħa l-oħra. Hawnni il-problema bil-produttività.
mhijiex maqsuma b'mod ugwali. Ħanatu eżempju. Meta daħlet l-Steam Engine, ħolqot rivoluzzjoni fil-produttività. Imma kienet ukoll brutali għal ħafna ħaddiema. Il-qlieħ mar għand min kellu l-kapital. U l-ħaddiema kienu dawk li sofrew. U dan kważi seklu sħiħ biex jibbilanċa ruħu. Issa mhix qed ngħid li l-AI ħad tagħmel l-istess. Qed ngħid irridu nistaqsu. Għax rapport tal-IMF tal-2024 jgħid li madwar 60% tal-impjiegi fil-ekonomiji avvanzati bħal Malta huma esposti għal AI. U minn dawn madwar terz huma f'riskju reali ta' displacement. Issa, f'Malta. Skont rapport simili tal-IMF tal-2025, ġie stmat li madwar 30% tal-workforce Maltija hija f'riskju ta' displacement. Wieħed minn kull tlieta. Ġifieri jekk inti f'kamra ma' 3 kollegi, statistikament wieħed minnkom. U dan mhux distribwit b'mod ugwali. Fil-fatt l-istess studju jgħid li 41% tan-nisa fil-workforce Maltija huma f'roles l-iktar esposti. Għall-irġiel 27%. Dan ifisser li dejjem skont dan ir-rapport in-nisa huma l-aktar esposti u lanqas probabbli li jibbenefikaw direttament mill-AI. U x'inhuma ħafna minn dawn ir-roles? Qed nitkellmu xogħlijiet f'amministrazzjoni, xogħol klerikali, beħ, eżatt fejn l-LLMs huma l-aktar b'saħħithom. Imbagħad iż-żgħażagħ. Rapport ieħor maħruġ mill-Eurostat fi frar ta' din is-sena juri li f'Malta 76% taż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-24 sena jagħmlu użu minn xi forma ta' AI ġenerattiva. Rata li wkoll teċċedi dik medja ta' 63.8% fl-Unjoni Ewropea. Dawn iż-żgħażagħ minn barra li jkunu għadhom ma bnewx dik ir-reputazzjoni professjonali li probabbli tipproteġġihom b'riski miġjuba mill-AI. Huma wkoll suġġetti għal trends fejn it-tendenza hi li wieħed ifittex risposti immedjati minflok dawk raġunati. Il-mistoqsija hi l-LLM ħajkorreġini din it-trend jew jaċċelera. Student jafda risposta għax irid risposta ta' malajr u hija tkun ħażina. Se jiċċekkja jew le. Mela jekk wieħed ikun xettiku ħajjgħid din it-teknoloġija notevoli, vera. Imma kif ħajtqasmu r-riski u l-benefiċċji? U din mhijiex kwestjoni teknika, dik hi kwestjoni soċjali u politika. U bħalissa f'Malta qed nagħtuha biżżejjed attenzjoni? Ejja nagħtu ftit eżempji. 3 minn nies Malta bħalissa. L-ewwel persuna mara ta' 52 sena Administrative Manager. Għandha 25 sena esperjenza. Affidabbli taf kollox fuq xogħla, imma fuq ix-xogħol tagħha diġà qed jiġi esplorat modi kif ħafna mill-funzjonijiet tagħha jiġu awtomati. Fil-fatt, ħafna mix-xogħol tagħha language model jista' jagħmlu f'minuti. Hi tinsab fil-kategorija deskritta mill-IMF bħala high risk. Issa f'Malta l-istrateġija għal lifelong learning tal-2023 sal-2030 tindrizza eżattament sitwazzjonijiet bħal dawn. Jiġifieri għajnuna hemm. Il-mistoqsija hi tista' terġa' titħarreġ din il-persuna? Għandha l-ħin, ir-riżorsi, il-konfidenza? It-tieni persuna. Tabib żagħżugħ jaħdem Mater Dei. Jaħdem ħafna, ħabbriki. Imma 40% tal-ħin tiegħu huwa paperwork. Il-bogħod mill-pazjenti. L-LLM integrat ma' sistema tal-isptar tista' tiffaċilita dan. Fil-fatt, skont riċerka fuq Google Health AI, din naqset false positives fil-breast cancer screening b'5.7% u false negatives b'9.4%. Dak ifisser aktar preċiżjoni. Ġifieri għal dak it-tabib
li AI mhix replacement, huwa fil-fatt kollega utli. Imma x'jiġri mill-intuizzjoni diagnostika tat-tobba żgħar, dawk li għadhom jibdew, meta dawn jidraw bl-assistenza tal-AI ġenerattiva sa mill-bidu tat-taħriġ tagħhom. Issa, it-tielet persuna. Tfajla ta' 19 sena taħdem fil-customer service. Dan huwa l-ewwel xogħol tagħha u taqlab medja ta' 1200 euro fix-xahar. Dan huwa eżatt it-tip ta' xogħol li l-IMF ittajt li huwa fl-aktar riskju. Issa mhux bil-fors titlef ix-xogħol, imma forsi l-kumpanija tieqaf timpjega oħrajn. U din il-kategorija ta' xogħlijiet tibda bil-mod tonqos. U l-ġenerazzjoni li jmiss jaf ma jkollix din l-opportunità offruta bħal dan l-ewwel xogħol. U dik hija problema li l-ixu tal-produttività mhux bil-fors tkun qed tikkunsidra dak l-ewwel xogħol li huwa importanti fl-iżvilupp tal-ħajja tax-xogħol. Ħanħallikom b'paradoss żgħir. Mela, stabilejna li l-LLMs huma għodda importanti, prattiċi, diġà użati minn kważi nofs il-Maltin adulti u integrata f'ħafna operazzjonijiet fil-qasam tax-xogħol. Ġifieri aħna nużaw l-AI. Ma nafdawix. Fil-fatt skont Trust Barometer issettjat fl-2024 minn Edelman Intelligence jgħid li AI hija fdata minn madwar 50% biss tan-nies f'mod globali u jidher din l-fiduċja tonqos. Għax skont l-Eurobarometer tal-Kummissjoni Ewropea fl-2024 jgħid li 84% taċ-ċittadini Ewropej jgħidu li l-AI għandha tiġi kontrollata. U 66% jaħsbu li se teqret aktar xogħol milli toħloq. Imma fl-istess ħin 55% jgħidu li diġà għattejnhom fil-ħajja ta' kuljum. Nużawha u nibżgħu minnha fl-istess ħin. U dan l-attaġġament huwa normali għal teknoloġija li għadna ma nafux fejn se twassal. U l-Unjoni Ewropea daħlet ukoll biex tipproteġi l-ċittadini Ewropej. Fil-fatt skont l-EU AI Act li daħlet fis-seħħ fl-2024 din diġà tipprojbixxi ħafna affarijiet bħal manipulation, social scoring u mass biometric surveillance. Imma regulation biss mhux bil-fors tissarraf fiduċja. Il-fiduċja trid tinbena deċiżjoni li turi li din it-teknoloġija ħataħdem favur l-interess tal-bniedem u mhux kontrih. U dik tibqa' dejjem responsabilità tagħna bħala bnedmin. Nibqa' niġi lura għal dan il-punt. Malta tixtieq tpoġġi lilha nnifisha bħala l-aktar pajjiż AI friendly fil-Ewropa. Għandna business adoption rate li teċċedi l-average fl-EU. Parti kbira mill-popolazzjoni adulta diġà tuża dawn l-għodot. Imma fl-istess ħin kif għedna, l-IMF jgħid li ħaddiem minn kull tlieta jinstab f'riskju. Allura l-mistoqsija hi jekk l-LLM jista' llum jagħmel parti kbira minn xogħolok, mhux għax hu aktar intelligenti minnek, imma x'wirħas aktar veloċi u qatt ma jimrad. Allura min hu responsabbli li inti ma tiġix effettwat? Il-kumpanija ma min taħdem li qed tiffranka l-flus billi tawtomizza r-rwol tiegħek? Il-gvern li qed jinkoraġġixxi l-użu ta' dawn l-għodot? It-tech company li bniet il-modell? Jew int? Kien suppost li rajta ġejja din it-teknoloġija? Ma naħsibx li hemm xi risposta faċli għal dawn id-domandi, imma probabbli it-tweġiba hi li responsabilità għandha tinqasam bejn kulħadd. Fejn kulħadd għandu jagħmel l-almu tiegħu jew tagħha. Għajnuna hemm. Skemi b'xejn ta' taħriġ ġew mwiegħda mill-gvern
korsijiet issib. U int, x'taħseb? Grazzi tal-li kontu miegħi għal dan il-podcast. Narawkom fl-episodju li jmiss għal aktar diskussjonijiet fuq topics relevanti tal-AI.